L-ewwel reazzjoni hija reazzjoni ta' diżappunt, diżappunt għaliex il-Renju Unit il-votanti għażlu li joħorġu mill-Unjoni Ewropea. Però dan huwa żmien li għandna niffokaw fuq stabilità fl-Unjoni Ewropea, stabilità wkoll fir-Renju Unit il għaliex it-tnejn li huma jistgħu jeffettwaw lil pajjiżna. Għandu jirrenja l-interess ġenerali tal-pajjiż u għandu jirrenja wkoll l-unità fl-Unjoni Ewropea. Anka fi żmien meta r-Renju Unit għażel li joħroġ minn dik il-familja. Però l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' b'saħħitha unita fl-imkien.